Id-dar tal-Anzjani Central fil-Mosta tospita mal-100 anzjan. Fl-okkażjoni ta' jumlhom iċċelebrat nhar il-Ħadd, l-impjegati u r-rappreżentanti tar Red Touch Phone żaru lill-ommijiet f'din id-dar tal-anzjani. Jien kont tifla waħdej, fiktar ommi kulħadd feraħu. Jien dem 3 snin bla tfal. U bot wara 3 snin kelli t-tifel. Min jafex? U ma tatna ju 3 immet l-raġel. Għalli ju li ta' 3 snin. Rabbejtu waħdi. Kontu mmur naħdem. Oħrajn ħassewhom kommossi meta ftakru dwar il-passat. Tina kalla ġeġi f'rispett. Kont tifla waħdej. Timmissjom dawk iż-żminijiet. Nibki dejjem. Ma mx tagħmel issa. Ma mx tagħmel. Il-raġel minix li miet. Issa tħoss ħafna. Lera. Tħossek li ma dekx. Li m'għandix id-dar. Il-kumpanija Red Touch Phone qasmet sari lin-nisa kollha. Ġeżżajr iżda li kien apprezzat ferm. Sabiħa ħafna ma kontx nistennija. Għax qatt nagħmlulna kamilija. Fraħt ħafna. Għanta rajtkom. Fraħt ħafna, veru. Is-sit tad-dar esprima apprezzament tal-inizjattiva tar Red Touch u spjegalna kif juża l-esperjenza tiegħu biex jgħin lill-anzjani. Daqqa tara persuna mod, daqqa ta' persuna ieħor, għajru kontalok xi storja fuq il-familja tagħhom. Daqqa tisma' stejjer ukoll isiru ma' kullimkien. U iżjed timprovja fuqhom mingħajr ma trid. Iċ-Chairman ta' One Jason Mikallef għalli b'dan ir-rigal żgħir Red Touch Phone trid turi l-impenn tagħha li tagħti importanza lill-aspett soċjali aktar mill-qasam kummerċjali. Dastant illum ġejna hawnhekk u tajna din il-pjanta dan ir-rigal xkejken lil dawn l-ommijiet li kabru l-familji tagħhom, it-tfal tagħhom, it-tfal ta' tfal u ħadmu bisħieħ biex ikattru s-soċjetà Maltija.